Residenti Missidjani u dawk li jżuru l-imsida issa jistgħu jagħmlu użu minn app ġdida fuq il-mobile biex fost oħrajn iwasslu l-ilmenti tagħhom lill-Kunsill Lokali. Dawk li se jużawha jistgħu jsiru jafu aktar dwar il-lokalità, ikollhom aċċess għal kameras, jirċievu avviżi u jitarfu dwar il-ħruġ tal-iskart. Is-Sindku tal-Imsida Margaret Baldacchino Cefaj qalet li din l-app li saret mill-Kunsill se tagħmilha aktar faċli għar-residenti biex iwasslu l-ilment tagħhom. Naħseb ħadd intlaqa b'mod tajjeb minħabba li iktar tkun viċin tagħhom meta jkollna hemm xi ilment u kemm suġġeriment ukoll huwa aktar faċli għandek l-app illum ukoll bil-mobile fidu, ġifieri huwa aċċessibbli iktar milli mill-kompjuter mid-dar. George Borges D'Anastasi, l-iżviluppar tal-app, qal li l-app hija informattiva u interattiva. L-informazzjoni li għandha ġo fiha ta' l-affarijiet ta' kuljum fejn turi s-servizzi tal-Kunsill. Fl-istess ħin interattiva fejn ikun hemm xi ilmenti jew xi problemi jew xi ħaġa li għandha bżonn tirrapporta ruħha jista' jirrapportawha on the spot. Fejn anke tista' tinkludi pereżempju ritratt ta' xi ħaġa li tara u tibgħatu direttament lill-Kunsill. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis tkellem dwar ir-riforma fil-Kunsill Lokali. Ir-riforma rrid nara li l-Kunsilli Lokali jkunu l-Gvern Lokali u minkejja li l-Oppożizzjoni tikkritika lilna li aħna neħħejna il-poteri lill-Kunsilli Lokali li tgħid li neħħejna l-poteri, fil-fatt aħna f'din ir-riforma qegħdin nagħtu poteri ġodda lir-reġjuni tagħna. Għalissa din l-app tista' titniżżel fuq mobiles li għandhom is-sistema tal-Android, iżda fi ftit ġimgħat oħra se tkun tista' titniżżel ukoll minn mobiles li għandhom is-sistema tal-iOS. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.